Jonathan James Borch ta' 42 sena li m'għandux indirizz fiss inżamm arrestat wara ntressaq il-qorti akkużat fost oħrajn bit-traffikar ta' persuni, ksur ta' kundizzjonijiet fuq każijiet preċedenti u falsifikazzjoni ta' dokumenti. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Carl Roberts spjegat kif marbuta ma' dan il-każ hemm ammont kbir ta' vittmi li huma persuni vulnerabbli minn pajjiżi tat-tielet dinja. Fil-qorti ġie spjegat kif il-każ jitratta numru ta' migranti li kienu allegatament japplikaw mal-akkużat għal xogħol u post fejn jgħixu f'Malta li ma' applikazzjoni kienu jħallsu Somalia u kif jaslu Malta ma kienu jsibu xejn. Fil-fatt il-vittmi kienu jfittxu lill-akkużat li lanqas biss kellu indirizz fiss ta' fejn jgħix u kienu jibqgħu b'ta' fuqhom senduqhom. L-applikazzjonijiet jammontaw għal aktar minn 250. Għall-akkużat der Dr. Ezekiel Psajla li argumenta kif il-provi jinsabu kollha f'idejn il-prosekuzzjoni, fost oħrajn dokumenti, messaġġi, ritratti u l-kompjuter tal-akkużat fil-waqt li kemm il-darba siefer mill-pajjiż u reġa' rritorna Malta li skont turi l-affidabilità tal-akkużat. Apparti minn hekk, Dr. Psajla argumenta kif il-waqt li hemm il-fuq minn 250 applikazzjoni referuta ma jfissirx li dawn kollha nġibu Malta. Il-prosekuzzjoni argumentat kif każ preċedenti l-akkużat kellu l-indirizz tal-ġenituri tiegħu imniżżel minkejja li ma kienx jgħix hemm u dan wassal għal dewmien fl-investigazzjoni. Fil-qorti saret talba għal ħelsien mill-arrest u talba għall ifriżar tal-assi. Il-qorti laqgħet it-talba għall ifriżar tal-assi tal-akkużat fil-waqt li spjegat kif qed tiċħad it-talba għal ħelsien mill-arrest minħabba in-natura tal-każ l-ammont ta' persuni li għad irid jiġdu u għax ma żammx ma' ordnijiet preċedenti.